Mit-każ ta' vjolenza mit-tfal fuq il-ġenituri ġew irreġistrati mal-Aġenzija Appoġġ fl-aħħar 3 snin. Dan huwa fenomenu li qed iħabbtu wiċċhom miegħu bosta social workers fih dan din l-aġenzija u li tagħmel iżjed diffiċli minn kull tip ta' vjolenza oħra. Tant li f'din l-aħħar ġimgħa diversi ħaddiema ingħataw taħriġ speċjalizzat f'dan il-qasam li ġie fit-tmiem l-ġimgħa filgħodu permezz ta' indirizz mill-Ministru għall-Familja, Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon. Roberta Aġus, responsabbli mis-servizzi li jingħataw minn din l-aġenzija, esprimiet it-tħassib tagħha dwar dan il-fenomenu. Ma ninsewx li din il-problema mhix xi ħaġa easy biex titkellem fuqha minħabba li l-ġenituri stess iħossuhom naqra antipatiċi li jitkellmu fuq il-vjolenza li huma tisofru fid-dar permezz tat-tfal tagħhom. Din il-vjolenza hija kkawżata diversi trawmiet li jkunu għaddew minnhom it-tfal feta bikrija, iżda mhux biss. Diversi trawmiet fit-tfal, pereżempju raw vjolenza domestika meta kienu żgħar, allura mbagħad talmu kif jaġixxu b'dak il-mod. Ġew abbużati sesswalment mhux neċessarjament mill-familjari imma jista' jkun xi ħadd fil-qarib tagħhom. Rajna wkoll inċidenza fejn hemm drogi pereżempju involuti u mbagħad iwassal għal aggressjoni biex huma biex ngħidlek jieħdu li jridu jew jieħdu l-flus mingħand il-ġenituri biex isostnu il-habit tagħhom. L-etajiet ta' tfal ivarjaw, iżda l-aktar inkwetanti għall-aġenzija hija dik tal-adulti fuq l-anzjani. L-xenti ta' 15-il sena ġieli anki kellna iżgħar, pereżempju 11 li jibdew juru u jimmanifestaw dawn is-sitwazzjonijiet ta' vjolenza. U jekk aħna ma nagħtux il-messaġġ illi l-vjolenza mhix aċċettabbli, allura faċli ħafna li din tkompli tikber. L-etajiet jibqgħu tilajn għal 25 li huwa qisu l-normal bulk din bej 15 u 25, imma mbagħad għandna adulti illi qegħdin jabbużaw mill-elderly tagħhom, mill-anzjani, u din naħseb hija problema moħbija u Malta illi għandna nitkellmu iktar fuqha. Il-Ministru Michael Falzon sostna li l-Gvern qed jieħu bis-serjetà dawn il-każijiet u enfasizza l-impenn tiegħu li flimkien mal-imsieħba kollha involuti ikompli isaħħaħ l-assistenza holistika u speċjalizzata tfal u l-familji li għaddu minn xi tip ta' vjolenza domestika.